28 ta' April il-German Workers Union kienet organizzat strike f'Malta u ħafna minna li kienu attivi fil-kamp tal-ħaddiema kienu ħaddu sem u xuħut minna ukoll baħlu l-ħabs. Hekk kien irrakkonta l-ġraja ta' 28 ta' April 1958 l-eks Ministru Patrick Holland għal snin twal kolonna fil-moviment tal-ħaddiema. Il-28 ta' April jibqa' wieħed mill-aktar jiem importanti fl-istorja tal-ħaddiem Malti. Dakinhar il-ħaddiem wieġeb għall-appell li kien wasal iż-żmien li minflok il-gwerer ta' ħaddieħor jiġġieled għal dik tiegħu. Gwerra d-dinjità, fi kliem ieħor gwerra għall-ħobs u l-ħelsien. Jibqa' jidwi f'moħħ ħafna d-diskors tal-eks Prim Ministru Mintoff. Is-sija tal-prova waslet. Il-popolu Malti li fl-modi tant iġġieled battalji ta' ħaddieħor issa wasal biex juri lid-dinja jekk veru kibirx u sar nazzjon. Biex ikun irrispettat minn popoli oħra, irid juri li hu lest biex il-battalja għad-drittijiet tiegħu jiġġielidha b'aktar qilda, b'sagrifiċċji akbar u b'rieda aktar soda milli fl-modi kien jiġġieled il-gwerer ta' ħaddieħor. Quddiem Alla għandna raġun. Issa sta għalina li dan ir-raġun neħduh ukoll mingħand in-nies ta' din id-dinja. Jekk inkunu ġwejjef aħna jistħulna wriedna u rid uriedna. Illum waslet is-sija meta kull Malti irid bil-fatti juri li Malta dina tiġi l-ewwel u qabel kollox. Dakinhar persuni sfaw feruti għax iġġieldu għad-drittijiet tagħhom. Oħrajn għaddew jiem fiċ-ċella. Fost dawn l-eks-President tar-Repubblika Agatha Barbara li deskrivit hekk dak li għaddiet minnu. Jiena naħseb illi il-każ tiegħi illi imur il-ħabs kien biex min kien favur l-Ingliżi u kontra l-Maltin jipprova jagħti lezzjoni lill-Maltin ħalli joqgħdu kwieti u ma jibqgħux iżjed jipprotestaw kontra l-aġir tal-Ingliżi. Minn dakinhar il-ħaddiem għamel mixjiet kbar. Tul is-snin kiseb dak li hu bażiku għalkemm f'soċjetà li tevolvi titnissel il-ħtieġa ta' drittijiet u opportunitajiet ġodda. Il-ġlieda ta' dawn il-ġganti tal-politika Maltija ġeddida l-gvern ta' Joseph Muscat li fl-aħħar 3 snin irra li kulħadd ikollu l-istess opportunitajiet. Xogħol għal persuni b'diżabilità, childcare b'xejn biex in-nisa joħorġu jaħdmu, ġlieda kontra l-prekarjat u investimenti li joħolqu l-opportunitajiet. Dan kollu nfakruh u niċċelebrawh fl-ewwel ta' Mejju fil-Belt Valletta.